Id-differenza bejn il-mara u r-raġel għandha tkun biss fl-isem u għalkemm għamilna passi kbar il-qudiem, il-Partit Nazzjonalista jirrikonoxxi li għad fadal xi jsir. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta mexxa laqgħa ta' delegazzjoni tal-partit mal-organizzazzjoni non-governattiva Empower li tinkludi fiha 17 l-organizzazzjoni li jaħdmu favur in-nisa fosthom il-Moviment Nisa Partit Nazzjonalista. Matul il-laqgħa l-Partit Nazzjonalista faħħar l-involviment ta' dawn l-qdiet li jaħdmu mill-qrib mal-mara u biex din tkompli tirnexxi fis-soċjetà b'ħidma fost l-oħrajn biex tkun miġġielda l-pjaga tal-vjolenza domestika. Qal li għall-Partit Nazzjonalista laqgħat bħal din ikomplu jgħinuh fit-tfassil tal-politika u l-proposti tiegħu għal-ġejjini. Bernard Grech qal li gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista ħolqu numru ta' inizjattivi iżda issa rridu naraw li l-ġenerazzjonijiet futuri ikunu malmin li sess mhux aħjar minn ieħor. Minnaħa tagħha, iċ-chairperson ta' Empower Stephanie Falzon tenniet l-importanza li bħala pajjiż inkomplu niddiskutu flimkien ħalli naraw li l-ħidma tkompli ssir flimkien, partikolarment anke b'isem tal-oppożizzjoni fil-Parlament. U l-President Emeritus Mary Louise Colero Preca li wkoll President Onorarju tal-organizzazzjoni u li kienet il-moħħ wara l-ħolqien ta' Empower matul it-terminu tagħha bħala kap tal-Istat qalet li hemm bżonn li l-stakeholders kollha jkunu on board. Fil-waqt li tenniet li għatem nisa li għadhom mhux meqjusa ugwali, l-attivitajiet li se jwasslu għat 8 ta' Marzu għandhom juru soċjetà ugwali u verament inklusiva biex tkun verament ġusta. Matul il-laqgħa Bernard Grech kien akkumpanjat minn martu Anne-Marie kif ukoll qatt ta' uffiċjali tal-MMPN immexxija mill-President Graziella Tart Previ.